F'nofsinhar it-tnejn għala iż-żmien għall-applikazzjonijiet għal kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew. Dan il-proċess issa ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat għal kontroversja kbira mhux biss fi Brussell iżda wkoll fil-midja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea wara l-manuvri biex din l-aktar pożizzjoni amministrattiva ta' saħħa fil-Parlament tingħata li Chief of Staff tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola. Il-Chief of Staff ta' Mezzola huwa Taljan Alessandro Chiocchetti li qed jiġi akkużat li m'għandux il-kwalifiki meħtieġa biex iservi bħala Segretarju Ġenerali. Intqal ukoll li rekwiżiti biex wieħed jimla din il-kariga tbaxxew apposta filwaqt li nata promozzjoni għal skala ogħla milli kellu biex ikun jista' jinħataru. Biex ikun possibbli li jieħu l-kariga Chiocchetti sar ftehim wara bibien magħluqa bejn il-Partit Popolari Ewropew li għalih jappartjenu Mezzola u l-Partit Nazzjonalista u gruppi politiċi oħrajn fil-Parlament Ewropew. B'dan il-qbil dawn il-gruppi politiċi se jiġu aġevolati bil-ħolqien ta' Direttorat Ġenerali ġdid li l-karigi għoljin tiegħu jimtlew min nies tagħhom. Pagi għoljien. Dan il-ftehim minn wara l-kwinti nissel għada b'kbir fi Brussell, mhux biss fil-medja imma wkoll fost l-istaff tal-Parlament u tal-Unions li jirrappreżentawhom u diversi membri parlamentari ewlenin tal-Parlament. Id-Direttur Ewropew ta' Transparency International, Moviment Globali kontra l-Korruzzjoni, sansitra akkuża lil Mezzola b'korruzzjoni istituzzjonali li qed timmina l-fiduċja taċ-ċittadini Ewropej fil-Parlament Ewropew. Il-ġurnal influenti politiko irrapporta li fi sforz biex l-affarijiet jidhru li qed isiru kif suppost u li l-post ma kienx maħsub minn qabel għal Chief of Staff ta' Mezzola, saret pressjoni fuq il-gruppi politiċi biex iresqu aktar minn applikant wieħed. B'hekk ikun hemm sembjanza ta' għażla u professjonaliżmu fid-deċiżjoni ta' min se jmexxi l-istituzzjoni li fi kliem il-politiko hija s-sede tad-demokrazija fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, jirrapporta l-ġurnal, salħat fil-għaxija kienu applikaw iżjed minn persuna waħda. Intqal li kelliem għal Roberta Mezzola ma xtaqx jikkummenta dwar in-numru jew l-ismijiet tal-applikanti. Il-kellim ta' Mezzola qal li issa jibda l-proċess tal-għażla li jintemm meta l-applikanti jersqu biex jippreżentaw irwieħhom quddiem il-buro tal-Parlament wara l-btajjel tas-sajf. Il-politiko jgħaddi botta li ġalla darba diġà kien hemm ftehim minn qabel dwar min se jintgħażel, il-membri tal-buro mhux se jkollhom jitilfu ħafna żmien mill-btajjel tagħhom biex jaqraw l-applikazzjonijiet u s-CVs.